Fix-xhur li ġejjin il-prezzijiet tal-fuel mistennija jkomplu jorħsu u dan wara li diġà raħsu 6 darbiet f'inqas minn sentejn ta' Gvern Laburista. Sostna dan il-Ministru tal-Enerġija Konrad Mizzi waqt id-dibattitu dwar il-ftehim bejn il-Gvern u Shanghai Electric. Konrad Mizzi qal li l-prezz tal-fuel żgur mhux se jorħos bis-saħħa tal-Oppożizzjoni. Oppożizzjoni li meta kienet fil-Gvern dejjem żiedet il-prezzijiet. Simon Busuttil qed jektja isu persuna li ħareġ filgħodu qal isma' x-xems se titla' u jgħid li x-xems se titla' bis-saħħa tiegħu. Ir-realtà kulħadd jaf li l-prezzi tal-fuels hawn Malta se jorħsu. Don't worry, ma mhux bis-saħħa tiegħek, Sur Busuttil, se jorħsu għax qed teħli b'agreement ġodda, il-hedges qed jagħlqu u iva dawk se jiġu transfer lill-konsumatur. Konrad Mizzi fisser il-ftehim bejn l-Enemalta u Shanghai Electric bħala investiment strateġiku u mhux privatizzazzjoni. Dan għax il-maġġoranza tal-isma tal-Enemalta se jibqgħu f'idejn il-Gvern Malti. Il-Ministru Mizzi spjega kif ix-xiri tal-elettriku se jibqa' jkun deċiż mill-Enemalta għax dan il-ftehim ma jorbotx lill-Korporazzjoni Maltija biex tixtri l-elettriku mingħand kumpanija partikolari. Il-Ministru tal-Finanzi Edward Cicluna qal li dan il-ftehim ġab stabilità ekonomika f'pajjiżna. Fakkar kif diversi fatturi kienu waslu biex l-Enemalta spiċċat bdejn li mhux biss kien qed jipperikola l-futur tal-istess korporazzjoni, iżda li kien qed ikun ta' detriment għal pajjiż, inkluż il-banek lokali. Il-Ministru Chris Cardona rimarka kif matul id-diskorsi minn esponenti tal-Oppożizzjoni ma ntqal xejn dwar il-politika tal-Partit Nazzjonalista għall-Enerġija. Intervjeniet ukoll id-deputat Marlene Farrugia li għamlet numru ta' mistoqsijiet dwar il-ftehim, filwaqt li d-deputat Laburista Charles Manjon spjega kif wara 25 sena ta' gvernijiet nazzjonalisti ħadd mill-Oppożizzjoni ma kellu l-kuraġġ jgħid li l-Enemalta tħallit fi stat b'saħħtu.